Bl-eskalazzjoni tal-vjolenza mhux se jibbenefika ħadd, anzi se twassal biex jibgħatu n-nies. Dak kien il-messaġġ li għadda il-Ministru Ian Borg waqt laqgħa straordinarja tal-Kunsill tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin li saret b'mod virtwali. F'din il-laqgħa ġew diskussi l-aħħar żviluppi fil-Lvant Nofsani wara l-attakk tal-Iran fuq Iżrael. Il-Ministru Borg sostna li dan il-messaġġ u l-istess wieħed bħal dak li pajjiżna għadda fil-laqgħa urġenti li saret fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda. Dan meta nhar Aħad li għadda il-Presidenza Maltija ta' dan l-ogħla organu fl-istituzzjoni internazzjonali organizzat din il-laqgħa b'mod urġenti. F'kitba fuq il-midja soċjali, il-Ministru Borg sostna li dak li seħħ ftit tal-jemilu u serjissimu u l-eskalazzjoni fil-konflitt mhix aċċettabbli. Matul din il-laqgħa mal-Ministri Ewropej Ian Borg saħaq li m'għandix titnaqqas l-għajnuna umanitarja f'Gaza u anke nħelsu l-ostaġġi li għadhom f'idej il-grupp tal-Ħamas. Hawnhekk il-Ministru Borg reġa' sostna il-messaġġ ta' pajjiżna dak ta' waqf immiġlied b'mod permanenti fil-Lvant Nofsani.